Ostaġġ tal-establishment u daru mal-ħajt, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija iddefenda l-aġir tal-membri parlamentari Ewropej Nazzjonalisti. David Casa, Roberta Mezzola u Francis Zammid Dimek qed isibu kull mezz sabiex fil-Parlament Ewropew iħammġu isem Malta u joħadmu kontra pajjiżhom. U min imur barra minn Malta biex jitkellem biex f'pajjiżna tarġa' tirrenja s-saltna ta' dritt, mhux ħsara jagħmel il-pajjiżna. David Casa qed ikun fuq ta' quddiem sabiex b'kull mezz li jsib jaħdem kontra Malta. Din il-ġimgħa Casa kien mad-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew sabiex jinvestigaw is-saltna ta' dritt f'pajjiżna. Għalih Delija kellu ringrazzjament importanti. U hawnhekk nixtieq nirringrazzja wkoll il-David Casa illi għax beda jitkellem barra pajjiżna, għax beda juża il-pjattaforma li għandu. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista fissru kif il-grazzi ta' Delija kienet minħabba l-fatt li għalissa Casa ħelsu mill-lieder quddiem delegazzjoni tal-Parlament Ewropew. Fil-Gażin Nazzjonalista tal-Gudja, Adrian Delija nfexx jattakka l-ogħla istituzzjonijiet fil-pajjiż. Ipprova jirredikola l-korp tal-Pulizija u l-Gvern għax talbu l-għajnuna ta' esperti barranin fl-investigazzjonijiet tagħhom sabiex issir ġustizzja u jinqabad il-kriminal li qatal brutalment lil Daphne Caruana Galizia. Illi mhux talli wara l-ftaħir li sar, illi ġibna l-FBI u ġibna l-Olandiżi u daħħalna l-Europol. Għal darb'oħra Delija reġa' naqas milli tkellem dwar il-viżjoni tiegħu għall-pajjiż. Nieqes mill-idejat Adrian Delija reġa' ħal il-Partitari Nazzjonalisti lura fil-passat lejn snin koroħ fil-politika Maltija. Kien hemm min imbagħad spara fuq il-Każin Nazzjonalista ta' Ħaltarxin. Illum 31 sena wara qed narġgħu naraw l-istess avvenimenti f'kronoloġija illi tkexkxek meta tara kemm hija l-istess, kemm hija simili.